Il-wara nofsinhar it-tajjeb u nilqakom għat-22 episodju tal-programm Etimoloġija. Illum se nkomplu flimkien f'dan il-vjaġġ li qed nagħmlu lejn l-oriġini tal-kliem, l-idjomi u l-espressjonijiet li nużaw fit-taħdid tagħna ta' kuljum. Qed nagħmlu dan biex nitalmu napprezzaw aktar il-lingwa u l-iżvilupp tagħha u anke biex meta nesprimu lil nfusna nkunu qed nifhmu napprezzaw ukoll aktar dak li nkunu qed ngħidu u nfissru. Hekk biss inkunu qed nassiguraw li nagħmlu użu tajjeb mill-lingwa tagħna filwaqt li nożżuha u nżommuha ħajja. Fl-ewwel parti tal-programm illum se nkunu qed immorru lura lejn żmien ir-Rumani u se niltaqgħu mal-ewwel insara. Filwaqt li fit-tieni parti tal-programm se nkunu qed immorru fuq irdum fl-inħawi tar-Rabat u l-Baħrija. Tlaqna flimkien f'dan il-vjaġġ. Matul il-programmi li għaddew f'din is-sensiela ta' etimoloġija, intqajna ma' ħafna kliem li l-oriġini tiegħu imur għal żmien l-Arbi li huwa wara kollox il-qafas tal-lingwa tagħna. Kliem ieħor daħal mill-Isqalli u mit-Taljan snin wara u kliem ieħor li daħal aktar riċenti mill-Ingliż fi żmien li Malta kienet kolonja tar-Renju Unit. Kliem ieħor insibu l-etimoloġija tiegħu fil-Latin u għalhekk diffiċli wieħed jifhem meta daħal u beda jiżviluppa sakemm wasal għandna llum. Żgur li f'dan il-każ il-Knisja kellha wkoll ir-rwol importanti. Il-kelma li se nitkellmu dwarha llum hija pagan u fil-fatt se jkollna immorru għal żmien ir-Rumani li wkoll ħakmu fuq gżiritna. L-oriġini ta' din il-kelma huwa bikri ħafna u żviluppa fost l-ewwel insara. Nużawha biex nirreferu għal xi ħadd li jemmen fl-Allat Foloz jew it-twemmin tiegħu, it-twemmin reliġjuż, huwa differenti mir-reliġjonijiet ewlenin tad-dinja. Illum il-ġurnata ġieli nużawha wkoll għal xi ħadd li ma jemmen f'xejn. Immaġina xi ħadd li nkunu qed nitkellmu miegħu u joħroġ b'xi ereżija u ngħidulu ara vera paganta. Il-kelma tnislet mill-Latin paganus li oriġinarjament kienet tfisser ċittadin pajżan, raħħal jew raħli u kienet tikkuntrasta ma' miles li tfisser suldat. Fil-Latin Kristjan, paganus ġiet tfisser wieħed li ma jemminx f'Alla veru u mhux bħall-insara u l-Lut illi kienu jemmnu f'Alla wieħed. Tiftakru meta għamilna l-Griżma kienu jgħidulna issa intom sirtu soldati ta' Kristu. L-ewwel insara, fil-fatt, kienu jsejħu lilhom infushom milites, jiġifieri soldati ta' Kristu. Kif spjegajna, il-kelma paganus kienet tirreferi għal ċittadin komuni li mhuwiex soldat. X'ġara? It-tifsira oriġinali ta' paganus kellha estensjoni semantika li waslet biex tibda tfisser wieħed li ma jemminx f'Alla, jiġifieri xi ħadd li mhuwiex soldat ta' Kristu. Għalhekk il-paganus, jiġifieri il-bniedem pajżan mhux soldat, għall-insara ewlenin saret tfisser mhux nisrani, jiġifieri mhuwiex membru ta' din l-Armata ta' Kristu. Dwar dan se nħallu lill-Professur Charles Briffa illi bħas-soltu jista' jispjegalna ħafna aħjar dwar l-etimoloġija ta' din il-kelma. Pagan, naturalment pagan, paganus mill-Latin, eccetera. Però magħha rridu nsemmu wkoll il-kelma Latina milites. Milites huwa soldati, right? U paganus huwa ċittadin paganus li mhuwiex soldat. Anzi, paganus ukoll huwa raħli jew raħħal. Ftemna? Għaliex is-soldati kienu jkunu hekk mela. Allora x'għandu x'jaqsam pagan xi jfisser illum? Pagan ifisser wieħed li ma jemminx f'xi reliġjon stabilita. All right? Mela aħna morna lura issa lejn iż-żmien tar-Rumani. U meta beda l-Kristjaneżmu, fil-kunċett tal-Kristjaneżmu, dawk li kienu jimxu wara t-tagħlim ta' Kristu, metaforikament kienu soldati ta' Kristu. Mela dawk li ma kienux jimxu wara t-tagħlim ta' Kristu kienu
pagani. Kienu pagani, ġifieri ma kienux soldati ta' Kristu, ftemna, u minn hemmhekk żviluppat l-idea ta' pagan li ma jemminx f'xi reliġjon stabilita. Dan l-iżvilupp naturalment infirex mal-Ewropa kollha u Malta mbagħad ħadet mill-ħakkiema li ġew jaħkmuna, alright, u min-nies barranin li dħaltu magħna, kulturi differenti. Però huwa żvilupp bikri ħafna, għax mal-ewwel infirdet din l-idea ta' dawk li jemnu allura huma soldati reliġjużi fis-sens, alright, u dak li huma pagani għax ma jemnux. U eventwalment baqgħet tiżviluppa dik li il-pagan huwa dak li ma jemmix fir-reliġjon stabilita. Fit-tieni parti tal-programm tal-lum se nerġgħu nitkellmu dwar post f'Malta. Sa issa tkellimna dwar laqam moti lil waħda miż-żoni residenzjali fil-Belt Valletta, jiġifieri d-Djuballi, u anke waħda mill-isbaħ bajjiet li wieħed isib fil-Gżira Awċija, jiġifieri Mġarixxini. Kemm il-darba rajna fl-aħħar programmi kif l-etimoloġija ta' kelma jew inkella idioma fetħitilna tieqa mhux biss fuq l-istorja u l-iżvilupp tal-lingwa tul is-snin u kif dan kien jirrifletti l-ħajja ta' missirietna, imma anke fetħitilna tieqa fuq l-istorja tal-pajjiż. Dan jgħod aktar u aktar għall-ismiet tal-lokalitajiet, iż-żoni, il-widien u saħansitra il-bajjiet tagħna. U għalhekk il-ġrajja wara dawn l-ismiet hija interessanti u tinżel qasel mhux biss ma' dawk li jħobbu il-Malti u jożżuh, imma anke għal dawk li għandhom għal qalbhom l-istorja tal-Gżejjer Maltin. Illum se nkunu qed immorru ir-Rabat u se nimxu flimkien mhux ħażin sakemm naslu fuq Irdum li ftit jafu bih u ċert li ħafna għadhom qatt ma żaruh. Qed nirreferi għaż-żona magħrufa bħala il-Miġra l-Ferħa. Għal min iħobb jimxi fil-kampanja għandu jżur din iż-żona. Il-ġmiel u l-paċi li hemm huwa meravilja. L-iżvilupp għadu ma wasalx, tħossok verament miexi f'kartolina. Wieħed jista' saħansitra jibqa' miexi sakemm jasal il-baħrija. Min iħobb l-avventuri minn żmien għal żmien ġieli jkunu organizzati wkoll xi sports f'din iż-żona fosthom zipline minn irduma għal ieħor. Min jibża mill-loli jaqbillu ma jippruvax u lanqas ma jersaq wisq lejn ix-xifer. Imma minn fejn ġej dal-isem? X'seħħ daqshekk ta' ferħ f'din iż-żona biex dan l-avveniment intrabat ma' isem din iż-żona u l-Irdum? Skont it-tradizzjoni, in-Normanni immexxija mill-Konti Ruġġieru waslu hawn minn Sqallija fl-1091 biex jieħdu f'idejhom lil Malta wara aktar minn 220 sena ta' ħakma arbija, wara li n-Normanni kienu fil-fatt firxu s-saltna tagħhom fiċ-ċentru tal-Ewropa. Hemm min jgħid li l-isem Miġra l-Ferħa ġej mill-fatt li l-Maltin ġrew bil-ferħ biex jilqgħu lil Konti Ruġġieru anke għax ridu lil xi ħadd jeħlishom minn idejn l-Arab. Imma kemm minna din it-teorija? Ma tantx nistgħu norbtu fuqha għax fil-kodba tal-istorja u anke f'dokumenti u manuskritti antiki ma jidhirx li l-Maltin kienu maħqura fi żmien li kienu taħt l-Arab. Mela allura għaliex Miġra l-Ferħa? X'aktarx li l-isem ġej minn nixxija tal-Ilmaġieri li wieħed isib din iż-żona. Għalkemm hija nixxija żgħira ħafna, din tnixxi s-sena kollha anke fix-xhur xotti u sħan tas-sajf. Għalhekk il-kelma ferħa f'dan l-isem mhux qed tirreferi għal ferħ imma għal xi ħaġa li għadha żgħira. Iżda sa Miġra l-Ferħa ħammorru mal-istoriku Mario Coleiro u se nħalluh jispjegalna aktar. Miġra Ferħa hija dak il-post li skont it-tradizzjoni jingħad li niżel il-Konti Ruġġieru. Issa waħda mill-iktar spjegazzjoni sempliċi hija li n-nies meta niżel il-Konti Ruġġieru ġrew bil-ferħ għax kien wasal bniedem li kien ħajifdihom minn taħt is-Saraċini. Imma dik hija spjegazzjoni li hija
naqra waħda fantasija, ħna meta bnidem qalleb l-istorja jsir jaf li għaw Malta ma kienx daqshekk kera s-sitwazzjoni, meta Malta kienet fi żmien l-Arab, ma kienx hawn persekuzzjoni, ma kienx hemm ġifieri nies li kienu maħqura, allura l-idea li l-Maltin meta ġie l-konti ġieru marru jilqgħuh bil-ferħ għax ġie jifdihom hija naqra pjuttost hija fantasija. Però mbagħad jekk taqgħod tanalizza l-kelma sew miġra l-ferħa hija miġra hija ġirja. Hemmhekk hemm nixxija tal-ilma ġieri. U hija nixxija żgħira, però li tiqpa' tnixxi s-sena kollha. Allura miġra ferħa hija xi ħaġa li għadha tenera, għadha żgħira. Allura jista' jkun ġejja hija spjegazzjoni ta' din in-nixxija tal-ilma ġieri li mhijiex kbira. Hija ferħa tal-ilma ġieri. Mill-miġra l-ferħa intemmu hawn għallum dan il-vjaġġ tagħna lejn il-ġrajja wara l-kelma. Nittama li l-informazzjoni li qed inwasslulkom kull ġimgħa qed toġobkom u qed taqsmuha wkoll mal-qraba u l-ħbieb tagħkom. Hekk flimkien inkunu qed napprezzaw aktar il-lingwa tagħna u l-iżvilupp tal-kliem, l-idjomi, l-espressjonijiet u l-postijiet li dwarhom qed titkellmu. Jiena nerġa' nkun magħkom bħallum ġimgħa. Sa dakinhar ninsellmilkom u nawguralkom ġimgħa mill-aqwa. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti